Fadal l-aħħar ftit frada l-xiet qasmu mill-ġaġis ta' MasterChef Malta. Għal dawn iż-żewġ kontestanti, it-tama tagħhom qiegħda fir-ross. Jiena Kajl, għandi 27 sena u naħdem bħala fil-Department tal-Marketing fil-iGaming. Bħalissa għandi għaddej ġej riżotto tal-mushrooms, għandi tliet tipi ta' mushrooms, porċini, bojot u cordyceps. Bħala bejs għal-miegħu għandi wkoll ħanfaqqad minn pecorino biex ħażin. Jisimni Ramses Tonna, għandi 32 sena u naħdem bħala civil servant. Ħanagħmel riżotto bl-indujja u pecorino cheese. U mi għahek ħanuża xim mushrooms, King Oyster mushrooms. Bħala plat joġobni ħafna, mhuwiex daqshekk diffiċli biex isir, fl-istess mhuwiex daqshekk sempliċi. Allura rajtu li huwa xi ħaġa ta' challenge ukoll li nista' nagħmlu f'il-kompetizzjoni. Alright, Ken. Iva, mixin, mixin. Aj, sun easy. Nixtieq niġi nisbarazzalek, naqrab x'nejnek, ma ħjar ma ħjar li. Ejja. Għax ngerfxek. Għadu ħajn. Tajjeb. Għadu ħajn. Mela, jiena sinni Kajl u għalikom għamiltilkom mushroom risotto b'bażi ta' tliet tipi ta' mushrooms. L-istokk huwa bbażat fuq il-porċini u l-komplement li qed imsajjaġu fih hemm il-cordyceps u kif ukoll mushrooms bojot. Toppjajt ukoll bil-pecorino flimkien ma' risotto stess u fuq bħala garnish hemm il-microgreens u twil bil-pecorino. Sajjartilkom risotto blindujja u King Oyster mushrooms. U għamilt miegħu naqra Valeriana Leaves biex jikkontrolla naqra il-ħruq tal-indujja wkoll. Itħobb is-sajjer inti d-dar? Iva, mela, dar kemm jista' jkun insajjar jiena. Doqtu dal platt? Doqtu, iva. Oġbok? Jien personali joġobni, ma mbagħad tiġi tgħumm mbagħad. Dal platt diffiċli biex tieklu kollu. Għalija risotto huwa naqamilha. Overall m'hemmx bilanċ ta' tomiet. Dak kien choice ħażin bħala platt. Speċjalment fuq MasterChef, hawnhekk mhux qed issajjar għaddar, qed issajjar MasterChef, il-livell li tkun għoli. Jiġifieri inti daġġi li sajjar tud-dar u tikluh kollu. Ejja. Dak il-ħruq. Ejja. Nagħmel 60 grams ross u 40 grams indujja. Ħaf. Allum ġejt ħafna preparat, provajt ħafna dixxi u kien ġejt. Preparat, eċitat, nervuż, bażikament kull feeling li tista' tħoss at this point qed inġo' fija. Però once li dħalt wara l-fiċċina jisni għax għall-ewwel inkun daqs xejn żgħira nervuż, imma once li nibda nagħmel xogħli inkun aktar fiż-żona tiegħi. Le, jiena bla dubju it's overpowering u ma nistax jintikilx għalija. Iddispjaċini ma jintikilx. Mit, rizotto, għanna rizotto mu ix plat tal auditions, għalli ma nistax nti u jek, nistax nti kom jes. Xin tħattu, kun ħad tibda d-duħu, u kolli tħoss ċertu. Il-ħru, ġaħal, ek kint? Maġġinaq kol kollu, da, ti kru kollu. Ma tiklu. Ma tiklu. Yes! Don't want me, you. Don't want me.